Votum fecit grazzjam aċċepet, frażi bil-Latin li bil-Malti tfisser weda magħmula, grazzja maqluwa. Hija din il-frażi li tinsab fuq ħafna mill-ex voto li hemm fis-Santwarju tal-Mellieħa. Santwarju b'2000 sena storja ta' devozzjoni lejn il-Madonna, bit-tradizzjoni ta' posta qima moddija minn ġenerazzjoni għall-oħra. Tkellimna dwar dan ma' Jimmy Muscat, riċerkatur u kittieb dwar il-Mellieħa. Tradizzjoni tgħidilna li San Luqa li kien ma' San Pawlu meta ġiena fragat Malta, ġie f'dan il-ar hawnhekk hawn ar naturali. Is-santwarju hekk beda hawn żewġ ċerin, wieħed żgħir u wieħed kbir. Iż-żgħir tradizzjoni tgħidilna li San Luqa penġa l-ġbija tal-Madonna fuq il-blat ta' dan il-ar. L-ex voto li jinsabu fis-santwarju jmorru lura diversi sekli, u l-maġġoranza tagħhom ingħataw fis-seklu 20. Ammont sostanzjali minnhom huma kwadri bil-bissa trabi, fejn meta l-ommijiet kienu kollhom ħlas tajjeb kienu joffru l-ewwel libsa tat-tarbija tagħhom lil Madonna bħala ringrazzjament. Iżda mhux biss, hemm oħrajn li jirrappreżentaw snin twal ta' qtieħ ta' qalb, meta tobba kienu jgħidu lil koppja li ma jistax ikollhom tfal. Imbagħad ir-realtà kienet tkun differenti. Hawnhekk jiftakar f'każ partikolari li jmur lura għas-sena 2000. Wieħed minnhom niftakar jgħid li jiena dħalt hawnhekk b'kun kombinazzjoni, b'kurzità, il-missier ta' dawn iż-żewġ titfal speċjalment mill-Ingilterra. U għalli jiena dħalt hawnhekk b'kurzità, għalli qatt ma bsart li se jiġri dan li ġara. Hawnhekk fisser kif jista' jkun li l-fidi li jħossu dak il-ħin iġġielhom jemmnu lil Madonna tagħthom dak li xtaqu. Lilin mit-tfal u trabi hemm ex voto ta' nies li jkunu għaddew minn xi operazzjonijiet kbar. Hemm ukoll aċċidenti, b'wieħed partikolari li jiġbed lajn juri xena f'taslima meta kienet inqelbet karozza tal-linja mimlija nies. Dakinhar mara tilfet ħajjitha u l-kumplament ħelsuha ħafif. Muscat joħodna lura l żmien il-gwerra fejn jagħmel referenza għal elmi u midalji ta' soldati li kienu joffruhom lil Madonna meta kollox kien jgħaddi b'wiċċ il-ġid. Dak iż-żmien tinsiex li wara, speċjalment wara l-gwerra, kien hawn diversi mart, ġifieri polio u affarijiet kien għadu komuni ħafna u kienu ħafna tfal li kienu jimirdu jew bis-saqajn ma jistgħux jimxu sewwa u affarijiet oħrajn. U dawn talba l-ommijiet tagħhom x'aktarx għamlu weda lil Madonna li jekk din tiġi timxi sewwa taw il-krozza jew dik il-part li kienet qiegħda żomm dak is-sieq u dawn tawhom lil Madonna bħala ringrazzjament. Kull kwadru jġor miegħu storja partikolari. Ġie mistqar li lum il-ġurnata l-kwadri naqsu u minflok jinkitbu l-esperjenzi tan-nies fil-ktieb tal-viżitaturi. Kumment komuni ħafna li ħallu t-turisti u għadwar is-sens ta' serenità li wieħed iħoss fis-santwarju fis-sfond ta' ħajja maġla. Issa jekk tixi sejħela fidi jew miraklu ħejħela li trid, però il-preżenza tal-Madonna hemmhekk qiegħda dejjem hemm. Tistenna, il-Madonna dejjem tistennina. Il-Madonna dejjem tistennina biex nersqu lejha aħna.